Suġġetti vokazzjonali se jiġu trattati bħala suġġetti uffiċjali għall-eżamijiet tas-SEC. Is-suġġetti huma l-inġinerija, l-IT, studji fil-qasam soċjali u dak tas-saħħa, l-ospitalità u l-agribusiness. Issa l-ospitalità se jidħol bħala suġġett fl-iskejjel tal-Knisja ta' Għawdex ukoll. Ħabbar dan il-Ministru Evarist Bartolo fl-Iskola Primarja ta' San Ġwan. L-evalwazzjoni, il-kejl ta' kif l-istudenti qed jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom isir matul is-sena. U mbagħad min-naħa tal-Medsek isir ukoll biex jivverifikaw biex jaraw li veru qed isir dan it-tagħlim u l-ħiliet qed jiġu miksuba, u mbagħad fl-aħħar ħalli jkollok xi forma ta' test biex jekk inti tallimt jinnaf kif nagħti eżempju kif tibni xi ħaġa, turi li veru inti tallimta. Il-Ministru stqar li 11% tal-istudenti Maltin u Għawċin ma jirsqux għall-eżamijiet tas-SEC li ma studenti għandhom jibbenefikaw minn studji vokazzjonali kif ukoll programm ta' studju maħsuba apposta lihom. Bidla oħra tinvolvi il-lingwi. Italjan se jkun l-ewwel suġġett li se jkun studjat fuq livell ta' profiċjenza. Studenti se jkunu malma aħjar kif jitkellmuh biex ikunu jistgħu jagħmlu konverzazzjoni bażika u mhux biss biex jgħaddu minn eżami. Dan eventwalment se jkun estisa lingwi kollha, inkluż il-Malti u l-Ingliż. Intant ġenituri rispondew tajjeb għal ftehim li l-Gvern laħaq ma' fornitur tal-uniformijiet biex dawn roħsu b'10%. Ikkonferma dan il-prinċipal tal-Iskola Primarja ta' San Ġwan Antni Sammut. Nirċievu aħna numru ta' emails, kummenti wkoll anke meta niltaqajjena fi żjat li jkollna mal-iskejjel u anke b'numru ta' emails fejn juru s-sodisfazzjon tagħhom għal dawn il-miżuri li qegħdin jittieħdu. Tkellimna mal-ġenituri nfushom. Sibthom tajbin jiena, mhijiex daqshekk expensive. Tajbin. La aħjar hija tajbin, bħala prezzijiet tajbin ġifieri l-flok 6 euro tajjeb, fimtni. Mhux daqshekk olin.